Immaġinaw tifla ferriħija li tgħix ġo villaġġ fil-kampanja mhux il-bogħod mill-muntanji ta' 9 snin. U toħroġ fil-kampanja u ħin minnhom żewġ tirġiel biskieken iġaluha tmur magħhom u jagħmluha skjafa. Hekk tibda l-istorja ta' qsim il-qalb ta' Bakita. Ta' 9 snin issir skjava u tinbieħ bħala skjava. Fost is-swat l-umiljazzjonijiet imbiet ħafna drabi. Il-Papa l-ħadd li għadda semma lil Santa Giuseppina Bakita x'meta tagħmlet imbagħad tawa l-isem ta' Giuseppina Bakita u semmija biex nitolbu biex tant nisa li huma f'sitwazzjonijiet ta' skjavitu, ta' umiljazzjoni jinfdew minn din is-sitwazzjoni tant qiebsa. Fid-dinja kollha tant nisa jbatu ħruxijiet kbar. Forsi f'pajjiżna wkoll